Aħna wara kollox familja waħda sieħa. Familja maquda, dan kien il-mod li bih il-Prim Ministru Lorenz Gonzi iddeskriva lil Partit Nazzjonalista ftit tal-jiem bissilu. Madankollu żewġ każi oħra li ġraw fl-aħħar sigħat iqajmu mistoqsijiet kbar dwar din id-dikjarazzjoni. Fuq is-sit Facebook żviluppaw żewġ argumenti li wrew il-qsim li jeżisti fil-Partit Nazzjonalista. Il-każi jduru mal-backbenchers Jeffrey Polucino Orlando u Franco De Bono. Fl-ewwel każ is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Paolo Borg Olivier innifsu xerret artiklu li jeħodha qatta bla ħabel kontra d-deputat Jeffrey Polucino Orlando. L-artiklu huwa tal-blogger nazzjonalista Daphne Caruana Galizia u kien ippubblikat fuq il-blog tagħha. L-artiklu jiftaħ attakk fuq Polucino Orlando fejn kien deskritt bħala politiku medjokri u kien mistoqsi jekk Polucino Orlando huwiex miġnun. Ftit wara li l-artikolista nazzjonalista ippubblikat dan l-artiklu, Paolo Borg Olivier poġġih fuq is-sit tiegħu ta' Facebook fejn seta' jaraħ kulħadd għaliex il-paġna tiegħu hija pubblika. Wara li ħafna kkummentaw dwar kif Borg Olivier spiċċa japprova attakk fuq deputat tiegħu stess, is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista neħħa dan l-artiklu. Bil-Partit Nazzjonalista jkun kostrett li joħroġ sqarrija li fiha Borg Olivier qal illi ma jafx kif dan l-artiklu spiċċa fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook. Intant każ ieħor li żviluppa fl-aħħar sigħat kien dak fejn id-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono attakka b'mod qawwi ħafna lil Richard Kakija Caruana, l-Ambaxxatur Malti għall-Unjoni Ewropea u wieħed mill-istrateġisti ewlenin nazzjonalisti. Ukoll fuq is-sit tiegħu ta' Facebook Franco De Bono ħareġ jgħid li hemm bżonn isir profil psikoloġiku fuq Richard Kakija Caruana. Staqsa x'għandna nsejħu lil Kakija Caruana wara li dan rid jagħmel ħofra li kienet ser tiswa 16 miljun euro quddiem il-Konkatedral ta' San Ġwan. Għandna nsejħulu team player, narċiżist, ambizzjuż jew aċċana l-poter staqsa Franco De Bono. Iktar minn hekk kultant ħin De Bono baqa' jżid fuq dak li kiteb fejn żied minn tal-anqas darbtejn fuq il-post oriġinali. Fl-aħħar reviżjoni staqsa jekk Kakija Caruana għandux bżonn psikjatra, jekk huwiex qed iżomm lill-Prim Ministru ostaġġ u jekk hux qiegħed imexxi xi xibka.